Għall-ewwel darba f'pajjiżna ġew imniesla b'suċċess 12 ġeru ta' razza Tibetan Mastiff minnhom u missier importati mill-Greċja u l-Iżvizzera. Il-klima Maltija tagħmilha diffiċli biex dawn il-klieb inislu ġewwa Malta, madankollu Alex Polidano, sid dawn il-klieb, qal li minkejja li ma kienx pjanat dawn nislu b'suċċess. L-idea kienet li l-breeding isir is-sena d-dieħla. Imma il-mara hija daqsxejn iktar fuq tagħha mir-raġel, ħarbit inna u ġifieri dak ma jkunx ippjanat kif jgħidu jirnexxi, mhux veru. Bħala liter huma jkollhom more or less bejn 5 u 12. L-ewwel darba li qed jiġu breeded b'mod suċċess ġo Malta u kellna 12. It-Tibetan Mastiffs huma magħrufa bħala klieb ta' ċertu klassi l-iktar fiċ-Ċina fejn huma popolari ferm fost is-sinjuri. Saħansitra il-prezz tagħhom ġieli qabeż $1 miljun. Bħal meta għandek f'pajjiż Ewropew għandek karozza lussuża, Ċiniżi pereżempju, for status sake, jiġifieri jkollhom Tibetan Mastiff. Fil-fatt, ftit ta' snin ilu, wieħed minnhom imbieħ fuq $1.5 miljun ġifieri. Naturalment dawn ma jiswewx $1.5 miljun għax ikunu klieb partikolari, però l-istess breed, qed nitkellmu l-istess breed. Apparti minn hekk barra minn xtutna jintużaw bħala għajnuna għall-Pulizija u l-Armata minħabba li huma klieb kbar u b'saħħithom ħafna, fil-fatt adulti jiżnu madwar 85 kilo. Ġo-Ċina li qed jintużaw huma bħala anti-riot dog fejn kun hemm irvellijiet, jintużaw kontra l-irvellijiet. Il-bqija, jiġifieri most of the time, jintużaw bħala status symbol dogs u klieb biex jipproteġu id-djar tas-sidien tagħhom. Bħala guard dogs huma guard dogs tajbin ħafna. Minkejja l-kobor tagħhom dawn il-klieb jafu jkunu ta' kumpanija tajba f'familja. Għalhekk ix-xewqa ta' Polidano hija li jinstabu familji li lesti jrabbu xi wieħed minn dawn il-ġriewi filwaqt li jożżuhom bħala membri tal-familja. Nispera li bil-mod il-mod insibulhom sidien li huma ideali għalihom għaliex orajt aħna nbijawhom vera, però ma nixtiequx illi jmorru għand sidien illi ma jkunux kapaċi jieħdu ħsiebhom peress li huwa kelb kbir, u jrid xejn jkun għall-kura hija l-iktar fuq eżerċizzju. Mhux kelb li żommu ġo appartament, ġifieri dak irid fejn jiġri, toħorġu tal-inqas darba kuljum. L-isem tar-razza ġej mill-post Asjatiku Tibet li minnu nibtet din ir-razza mijiet ta' snin ilu. U għal din ir-raġuni li dan il-kelb huwa komuni fl-Asja iżda ferm inqas komuni fl-Ewropa.